L-attenzjoni kollha fuq il-Ministru Byron Camilleri wara li din il-ġimgħa kien konfermat li żewġ persuni se jitresqu l-qorti b'akkużi ta' qtil involontarju fil-ħabs. Iżda minkejja dawn l-iżviluppi xokkanti u minkejja li l-Gvern dejjem jiftaħar bis-suppost trasparenza, il-ħamis wara nofsinhar il-Ministru tal-Intern wara konferenza tal-aħbarijiet ħarab milli jagħti intervista lil Net News. Hekk kif din kienet l-ewwel okkażjoni pubblika tal-Ministru Camilleri wara li ħarġet l-aħbar li se joħorġu akkużi kriminali, dan l-istazzjon talab sabiex nieħdu kumment mingħand il-Ministru talba li ma ġietx milquha bl-iskuża tkun li l-Ministru kellu xi impenji wara. Għalhekk wara li segwejna l-konferenza tal-aħbarijiet, stennejna lil Byron Camilleri sabiex ikun jista' jagħtina l-kummenti tiegħu u minkejja li ħarġu biex jippruvaw iwaqfuna milli nagħmlu dan xorta milna il-mistoqsijiet tagħna lill-Ministru. Ministru, min se jiġu r-responsabilità ta' dak kollu li qed jiġri fil-ħabs? Naħseb illi bħala ġurnalisti tan-net. Kelkom iċċans kollu li titħlu u tistaqsu bħal. Nixtieqna mlilek jekk il-mistoqsi. Ti wieġbek jiena issa. Metlix, mhux qed weġibni, qed nistaqsik minn ħajġu responsabbli. Da żgulli qed iwieġbek. Qed iwieġbek illi ngħidlek illi inti għażilt. Illi waqt konferenza stampa intkom bħala Net għażiltu illi ma titħlux għall-konferenza stampa. Iżda l-verità hi li Net News daħal u kien preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kif jiġru dawn il-filmati meħuda mill-kamera stana. Byron Camilleri baqa' jaħrab milli jwieġeb min se jġor ir-responsabilità politika għal dak li qed jiġri fil-ħabs u għaliex qed jibqa' jiddefendi lid-direttur tal-ħabs Alex Dalli. Iżda Byron Camilleri skomdu għall-aħħar ġab kull skuża biex jevitana. M'intix qed twieġeb id-domandat il-mistoqsijiet tiegħek. Il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti weġibthom kollha. Grazzi ħafna. Fil-jiem li ġejjin ser jitresqu ż-żewġ uffiċjali tal-ħabs b'rabta mal-mewt ta' omm żagħżugħa li kienet priġuniera, aħbar li kkonfermat is-sitwazzjoni inkwetanti ferm li hemm fil-faċilità korrettiva ta' kordin u titfa' aktar dawl dwar il-manuvri li qed jintużaw fil-ħabs. Il-ħaddiema konċernati ġew sospiżi b'mod immedjat u issa huma wkoll soġġetti għal proċeduri quddiem il-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku.